بچه ما کنه ها ولی آقا مالتین در جسیان چکی کم دانه هم سو وشن هد تمطور سر این نوم تسل على مسير سير يكشف على بومانا سيدين كوناتو كرمت تال علي لسير نسيبا وطلقات على تانا شعالب تال جنناندو لي على تانا هو على جنروس على كلو ديبا على يوا فيدي لي على ما يوشي رابيا مانا لي على هو باتشنسيوس لي يستنينا ساكم qalbna iddur leħ. U propju l-lum sejrin naraw kif dan Alla jati ċans lil kulħadd li jsalva. Alla ma jagħmel preferenzi ma' ħadd bħal ġenituri li jħobbu lill-uliedhom kollha. U anke lil dawk li jkunu ftit imqarbin. Xorta waħda il-ġenituri jibħu jħobbuhom. Għax huma uliedhom ma jagħmlux preferenzi, ma jagħmlux differenza bejn ħutom l-oħrajn. Alla tagħna huwa l-istess li kulħadd jrid li jmur il-ġenna, Alla ma jrid lil ħadd li jitbiet minnu li jmur l-infern, Alla ma jibgħat lil ħadd l-infern. L-infern imur min irid u l-ġenna jmur min jixtieq jgħix mill-aħjar li jista' ma jfissirx li aħna ma nitilbux. L-iskrittura tgħidilna li Alla jiftakar li aħna il-koll trab u allura għalhekk jistennina, għalhekk għandu ħafna paċenzja għax jaf kif aħna maġuna u allura jistennina sakemm aħna nbidlu ħajjitna, nbidlu r-rotta. Proprju dik hija t-talima, dik hija t-talima tal-ewwel qari li Alla qiegħed jħeġġiġna biex inħallu il-ħajja li mgħoddija, il-ħajja ħażina u ngħixu ħajja sewwa. U min qed jgħix ħajja mill-aħjar jista' sewwa, jgħix aħjar il-vokazzjoni tiegħu l-Isranija. U allura llum fil-Vanċellu naraw kif Alla bat lil Ġesù għal kulħadd biex jibdi lil kulħadd, biex kulħadd ikollu ċans li jgħix sewwa, jgħix kuntent, mhux mingħajr problemi, imma jgħix kuntent għax min ikun maqut ma' Alla, allura jgħix kuntent min hu jkun il-bogħod minn Alla u jagħmel fattih u jagħmel il-ħażin, ma jista' qatt ikun kuntent għax il-kuntentizza hija rigal li jagħti Alla. U allura llum se naraw fil-Vanċelu kif Alla lilna joffrilna imħabtu. U allura se naraw dik il-parabola ta' dak ir-raġel li kellu għalqa ta' twili u wasal il-ħsad, allura beda jfittex ħaddiema biex imorru jaħdmulu fl-għalqa. U mar filgħodu kmieni u sab ħaddiema u ftieħ magħhom paga ta' ġurnata li dak iż-żmien kienet dinar u allura bagħhom għax-xogħol filgħodu kmieni. Imbagħad mar matul il-ġurnata u l-ħin kollu kien jsib ħaddiema u kollha kien jibgħathom fl-alqa tiegħu biex jaħdmulu. Sa wkoll sa tard wara nofsinhar, kważi sa filgħaxija, sab ħaddiema oħra qiegħda u bagħthom ukoll u daw ħadmu xorta sija waħda, imma xorta ftiegħu magħhom li jagħti ħadd. Din il-parabola tfakkarni f'pajjiżi il-Marsa. Jekk wieħed imur ħdejn is-sarik tal-Marsa, jara ħafna immigranti utna jistennew ix-xogħol, jistennew li xi ħadd jieqaf u jagħtihom ix-xogħol u dawn jibdew minn filgħodu kmieni sa tard wara nofsinhar. Jistennew bil-ħerqa u bit-tama li xi ħadd iħaddimhom. U proprju dak li għamel illum dan is-Sinjur li kellu l-alqa ta' twieli ma' dawn il-ħaddiema mar u sab dawn il-ħaddiema jistennew oħrajn qiegħda biex xi ħadd iħaddimhom. Meta mbagħad wasal fil-għaxija u rrid jagħtihom il-paga ta' dik il-ġurnata xogħol, beda minn tal-aħħar, minn dawk li ħadmu sija waħda biss, u tom dinar għalkemm ma ftiegħx magħhom dinar, imma xorta waħda tom dinar. L-oħrajn li ħadmu l-ġurnata kollha u ħadu s-sħana kollha, stennew li se jagħtihom iktar, imma xorta waħda ħadu dinar. U allura bdew jgerklu mas-Sinjur li ma kienx fih, li ma kienx fair li ma tomx aktar. Imma s-Sinjur da fuqhom u qalhom jien mhux dinar ftemt magħkom, mhux paga ta' ġurnata ftemt magħkom.
Mela fuq dak li ħakken, u mur. Jaqaw għallu ettejr għaxina ġenerus, għaxina ħadu kbira. Laħwa, permess ta' din il-parabola għalla li t-jurina xaħġa importanti ħafna. Li Alla jistennina, li Alla għandu qalb ħanina u li jistennina u anki sal-aħħar. Sal-aħħar biex nikkonvinċu ruħna li nduru leħ b'qalbna kollha. U għandna l-eżempju sabiħ tal-ħallil li t-tajjeb. Il-ħallil li kien fuq is-salib fl-aħħar nifsijiet ta' ħajtu dar fuq Ġesu u b'qalb dispjaċuta qabeż għal Ġesu minħabba li beda ħuq sieħbu beda jgħidu u fl-aħħar qallu lil-Ġesu għallu ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek. Ġesu seta' jgħidu forsi kieku, forsi konnanna konna ngħidu issa, issa tridu niftakar fik, issa tridu naffirlek għax wasal fl-aħħar, fl-aħħar nifsek tmut qed tibża. Le Ġesu ma qallu xejn minn dan. Ġesu dar fuq u qallu biss ara kemm kienet ta' faraġ. Għallu il-lejla stess tkun il-ġenna miegħi. U propju dak li jrid Ġesu li aħna nkunu il-ġenna miegħu. Dak hija x-xewqa ta' missieru. U hija fl-aħħar nifs ta' ħajtu Ġesu. L-aħħar nifsijiet ta' ħajtu Ġesu ħlihom fil-ħniena biex juri ħniena magħna. Allura l-aħwa għandna nagħmlu kuraġġ kbir, għandna nagħmlu tassew il-qalb, għax aħna ċerti li Alla lilna jħobna wis, jħobna wis Alla. Palma l-ġenituri jħobbu lill-uliva u jrid li kulħadd jrid li jsalva. Għalhekk nagħmlu l-qalb, induru lejh. Inħallu il-ħajja ħażina tagħna, il-kol kemm aħna għandna il-ħażin tagħna, il-kol kemm aħna għandna il-ħotba tagħna, il-kol kemm aħna f'baħar wieħed. U allura induru lejna Alla f'qalbna kollha nitolbuh ħalli jħenna lina u jaħfilna. Ċerti li jekk ikollna qalb sinċira, allura Alla jkun lest li jaħfilna minn qalbu. Għax meta jagħmel xi ħaġa Alla, Alla dejjem jagħmilha minn qalbu. Għalhekk insemmilkom l-aħwa nixtieqilkom kull paċi u ġid, nsellem lis-semija ta' Radju Marija, nsellem lil-ħuti kollha, lill-putijiet, rabba ħbib tiegħi, nsellem lil-ħuti l-patrijiet, speċjalment dawk tal-Kalkara u nsellem lilkom ukoll jalla l-mulej iferħilkom qalbu, qalbu iferħilkom qalbkom u jagħtikom il-grazzja li tduqu taraw kemmu ħelu il-mulej Alla tagħna. Paċi u ġid. Saħħit mill-kunvent tal-Kilkenny ġewwa l-Irlanda.